minn Skakija. Tħadd iddaħker bħala apprentice fil-1964. Għamilna l-apprenticeship, mbagħad spiċċajna ġifieri as a fitter abort. Wara dak iż-żminijiet kollha ġifieri aħna il-xogħol dejjem kien jikkonsisti magni, turbines u steam boilers, u dak dejjem kienu dak iż-żminijiet asbestos kullimkien, speċjalment meta vapur ikun attrezzat b'magna steam turbine, ikun hemm kullimkien asbestos. Li pjuttost konna ngħixu bih l-asbestos. Barra minn hekk biex tiftaħ turbine titkisser l-asbestos u mbagħad qabel ma tiftaħ kullimkien tnaddaf dak iż-żminijiet ma konniex indinawħaw il-periklu li kien u l-health wise kien perikolus. Konna niblowjaw qabel timla kullimkien għax meta tiftaħ biex tiftaħ turbine isek se tiftaħ xi ħaġa li ma jmux xi ħaġa ġewwa. Safins, xi tgħid li għall-ħidma tal-Ġeneral Workers Union anke biex intom inħajtu kumpens li kien babut lilkom? Alla-ħares ma kienx Ġeneral Workers Union għax kieku jiena wieħed minn ma qatt ma ddieli minn moħħi li se napplika għal dal-kumpens tal-ħażard li konna għaddejjem minnu. Anke l-fatt li ma kellkomx xi l-qorti, eżempju. Mhux hekk u barra minn hekk jiġifieri saħħa tal-Ġeneral Workers Union u mill-ġebolati min-naħa tal-Ministeru tal-Finanzi fuq għax kieku tispiċċa il-qorti forsi forward ma tafx se jirriżulta u meta se tasal għall-konklużjoni. Ċikluna, ex-ħaddim tad-Dockyard, għandi 73 sena, tal-apprentisti bħala fitters, meta kien 17 sena, u għamilt 42 sena naħdem abbord. Issa natura tax-xogħol tiegħi eżattament bħal ta' qabli. Għax konna ħbieb u konna naħdmu flimkien. Kif qal ta' qabli ġifieri konna naħdmu f'engine rooms fejn kullum kien ikun mixable asbestos biex ma jħallix il-pajpijiet li daw jistgħu jitmissu ikunu jħarqu għax hu l-asbestos għalhekk jagħmluh biex jagħtu l-affarijiet u biex ta' ġewwa jibqa' jżomm is-sħana ma jitlifx is-sħana tiegħu. U dan trid ma tix minn barra li ma kenniex know-how, ma konniex nafu li l-asbestos x'jagħmlu x'ma jagħmilx. U dan għexna ħafna, ġifieri 8 sigħat kuljum, u ġifieri konna għandhom iżjed minn 8 sigħat, ġifieri da tittieħu nifs bil-fors, titkellem bil-fors, trid tkissru bil-fors, ġifieri l-asbestos qed tibla bil-fors. Issa da ġisem ta' min kapaċi ineħħih, ta' min kapaċi imma mhux xi ħaġa li tista' tabżorbija għax l-asbestos jibqa' fil-vejni konna nafu u tallimna wara. Mbagħad meta bdejna naraw dak hekk u dak hekk u da hemm il-mewt jiġifieri, l-asbestos fatali għax jibqa' ġewwa u jsod. Dan jiġifieri 40 sena xogħol. Issa jiena pereżempju 3 snin ilu kelli kanser ukoll jiena, ma kont fortunat li nħawli. Jiġifieri sa niżikalla mhux ħażin. U bekk sirt naf għax fil-kanser li kelli mhux l-ewwel darba li għamilt is-CT scan, u s-CT scan dejjem markali, però dejjem markali li jiena għext għal ħafna żmien fl-ambjent tal-asbestos. Jiġifieri kien jimmarkali. Imma bħal speċi tal-isptar qatt ma qaluli għax hu l-isptar kif marret l-operazzjoni li għamilt fil-kanser jgħidlek, u mbagħad l-oħrajn ikunu minor mhux il-main.
Imma dal-aħħar ġifieri kien hemm xi ħbieb li ħadu jiena ċċekkjajt u sibt żewġ ċertifikati li għamilt is-CT scan u għandi illi kont għamilt żmien twil espost tal-asbestos. Insomma, jiena applikajt għandi General Workers Union, ta' General Workers Union laqgħuna u għalunna li hemm xi flus allokati. U grazzi għal dal-gvern ukoll illi kellna ċans li napplikaw, stennejna, imma fl-aħħar irbaħna xi ħaġa li jekk mhux ħarreġgħu l-affarijiet lura li għandna ġewwa, sewa, imma l-inqas għandek kompensu. Ġifieri kulħadd jieħu pjaċiru ikollu kompens. Ara, biex wasalna f'dan il-proċess kien hemm diskussjonijiet mal-gvern. Nista' ngħid li min-naħa tal-gvern, kemm min-naħa tal-Ministeru tal-Finanzi u kemm min-naħa tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, ġifieri il-Prim Ministru laqgħu it-talba tagħna mill-ewwel tant li mbagħad it-talbiet tagħna ġew fil-budget tal-2021 kien ħareġ dan il-refund lil daw il-ħaddiema tat-tażna li mardu ma' mart konnes mal-asbestos. U lux qed naraw hawnhekk fil-General Workers Union. Illum qed issir tkomplija ta' ħlasijiet lil dawn il-ħaddiema li mardu bl-asbestos. Illum għandna nies li għadhom magħna. F'dawn l-aħħar ġimgħat kellna każi tan-nies li sfortunatament ħaddiema li l-asbestos ma ħallihomx f'din id-dinja.